L-eks Ministru Nazzjonalista l-Perit Michael Falzon sostna li l-attentat li jitpoġġa argument li Jason Azzopardi ħadem ta' avukat fuq materja privata biex jiftaħ kwerela għall-Aqda Repubblika huwa redikolu. Fuq il-Malta Today Michael Falzon kiteb li Jason Azzopardi fetaħ il-kwerela kontra soldati u akkużhom b'sabotaġġ fuq dajsa tal-immigranti ġimagħtejn biss wara li ġie appuntat bħala kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja. Fil-fatt l-eks Ministru Nazzjonalista qal li l-fatt li Azzopardi nħatar bħala l-kelliem nazzjonalista l-Ġustizzja kienet iċ-ċirasa fuq is-sufle. Falzon qal li għall-kwerela li nfetħet ma kellix bżonn il-firma ta' 4 avukati u l-fatt li pruvat titpenġa stampa li Jason Azzopardi kellu relazzjoni mal-Aqda Repubblika bħala avukat ma' klient ma tagħmilx sens. Fl-artiklu Falzon jgħid li l-allegazzjoni li saret ma ġietx sostanzjata bil-fatti u ma hemm l-ebda evidenza b'saħħitha li turi li s-sabotaġġ tad-dajsa tal-immigranti sar. Jason Azzopardi rinunzja lilu nnifsu mill-kwerela jum biss wara li l-Aqda Repubblika stess tat informazzjoni li tgiddeb l-allegazzjoni li firma lihom id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi. Din l-informazzjoni li anki ġiet ikkorroborata mill-membri tal-ekwipaġġ tal-Petrol Boat P-52 turi li l-allegat sabotaġġ fuq id-dajsa tal-immigranti ma kien xejn għajr proċedura normali ta' salvataġġ li jsir mis-soldati lin-nies li jkunu bejn sema u ilma. Fil-jum ta' tlieta u mistenni li 66 immigrant li ddaħlu f'pajjiżna eżatt qabel li nagħlqu l-portijiet se jiġru quddiem l-inkjesta maġisterjali mmexxija mill-maġistrati inkwerenti ġew mifsud. Sal-ġimgħa l-oħra l-inkjesta kelmet iżjed minn 50 persuna li xiedu fuq l-operat tal-Armata. Dan wara li l-aġir ta' Jason Azzopardi sab ukoll l-appoġġ tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. Delija mhux biss iddefenda lil Jason Azzopardi iżda anke rrepeta l-akkużi fil-konfront tal-Armata u l-Prim Ministru.